Attendenza kbira għat-tieni edizzjoni tal-Valletta Pageant of the Seas li tellet il-ħamis filgħaxija fil-Port il-Kbir b'diversi attivitajiet li bdew minn kmien il-ħamis wara nofsinhar u baqgħu sejrin bi spettaklu kbir sa tard filgħaxija. Spettaklu ta' madwar 6 sigħat bi programm ta' attivitajiet li paxxa lajn ta' eluf ta' familji li segwew għadd attivitajiet. Fl-edizzjoni ta' din is-sena ittellet ukoll ir-regatta fejn il-klabb tal-Isla ikklassifika fl-ewwel post u rebħu il-Palio de Vallett segwiti mit-tim tal-Marsa kif ukoll ta' Bormla. Waqt dan l-avveniment li ttella propju fis-sena tal-Kapitali Ewropea tal-Kultura 2018 ġiet organizzata l-famuża Telliqa Telliqun li għalija pparteċipaw 25 grupp fejn kellhom joħorġu bidejat oriġinali sabiex itelqu bidejhom bi bċejjeċ tal-baħar li m'għandhom ebda moqdief jew użu ta' mutur fl-ibħra tal-Port il-Kbir. Fl-edizzjoni ta' din is-sena tal-Valletta Pageant of the Seas ittellet ukoll l-awma ta' Toni Bajjada fejn il-parteċipanti ppruvaw jimitawh u għamew mill-Forti Sant'Angelo sal-Belt Valletta. Minn barra tliela daw kollha preżenti kellhom l-opportunità jaraw wirja ta' dajes tal-Ibburdjar li telqu mill-jott marina tal-Kalkara. Kollox kien hemm 28 opra tal-baħar imżejna bil-bnadar u mżewqa bidwal li jagħmlu koreografija mill-isbaħ ta' 20 minuta. Waqt il-Valletta Pageant of the Seas għal darba oħra spikkat il-preżenza tal-grupp teatrali Spanjol La Fura del Baus bil-parteċipazzjoni ta' numru ta' żeffiena Maltin u Spanjoli li xabtu ma' struttura kbira b'diżinn tal-Mara l-Ħoxna. Is-serata laħqet il-qofol tagħha b'wirja spettakolari tal-lob tan-nar li nħaraq minn fuq qatt ta' Braken fil-Port il-Kbir kif ukoll mill-Fort Rikasli.